It-tlieta 12 ta' Novembru 2013 tibqa' mniżla bħala ġurnata sewda l-poplu Malti u Għawġi. Dan peress li l-Parlament approva l-liġi li permezz tagħha se tinbih iċ-ċittadinanza Maltija. F'kummenti mal-medja ftit minuti biss wara l-vot, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil esprima dispjaċir tiegħu għall-fatt li minkejjel l-Oppożizzjoni rreżistiet din il-liġi. Il-gvern għażel li jirrombla minn fuq il-poplu Malti u Għawġi. Illum hija ġurnata sewda oħra għad-demokrazija f'pajjiżna. Għaliex il-Parlament tagħna qiegħed japprova liġi li permezz tagħha ser tibda tinbih iċ-ċittadinanza tagħna. Simon Busuttil qal li dwar din il-liġi, liġi tapprovata b'37 vot favur u 30 kontra, l-Oppożizzjoni mhijiex se tieqaf hawn. L-Oppożizzjoni wara li għaddiet din il-liġi ser tkompli bil-kampanja tagħha, bir-reżistenza tagħha kontra il-bejħ taċ-ċittadinanza tagħna. Għaliex dan għalina huwa punt ta' prinċipju u l-punt ta' prinċipju ma jqafx illum u ser inkomplu niġġieldu għalih. Il-kamp tal-Parti Nazzjonalista sostna l-Oppożizzjoni se tkun qed tattakka l-avviż legali fil-Parlament u se tibqa' tinsisti li darba l-Partit Nazzjonalista jkun fil-Gvern ibiddel l-iskema u jirtira din it-tip ta' ċittadinanza. L-Oppożizzjoni permezz ta' dan il-bord biħsieba titlob l-informazzjoni kollha sabiex tkun tista' tippubblika hi la darba il-Gvern irid iżomm il-lista ta' ċittadini ġodda sigrita. Fl-aħħar nett Simon Busuttil qal li għall-Gvern ta' Muscat iċ-ċittadinanza Maltija spiċċala l-valur tagħha. L-aġir tal-Gvern ifisser illi ċ-ċittadinanza tagħna illi llum m'għandix prezz imma għandha ħafna valur, il-Gvern qiegħed ipoġġi fuqha prezz imma jkissrilha il-valur tagħha. Sfortunatament, sostna Simon Busuttil, għal-gvern tal-ġurnata xejn mhu xejn lanqas li tinbih iċ-ċittadinanza Maltija.